Kwalunkwe estensjoni li kapaċi tingħata dwar Brexit għandha tkun waħda sensibbli. Dan qalu l-Prim Ministru Joseph Muscat f'kummenti lil ġurnalisti ftit qabel ma beda summit ta' emerġenza fi Brussell wara li Theresa May talbet estensjoni sa 30 ta' Ġunju li ġej dwar Brexit. Il-Prim Ministru Muscat li kien preżenti għal dan is-summit qal li jekk tingħata estensjoni trid tkun waħda sensibbli. Estensjoni li permezz tagħha nkunu nistgħu naraw li r-Renju Unit jasal għal xi tip ta' soluzzjoni. Jistgħu jkunu soluzzjonijiet li jew jiddeċidu li jibqgħu fl-Unjoni Ewropea permezz ta' referendum ħaġa jew oħra, jew jiffirmaw il-ftehim li diġà huwa approvat, jew inkella jiddeċidu li mhux minn ftehim ta' xejn u jaqbdu u jitilqu. Li hu żgur huwa li iktar ma tkun twila l-estensjoni, iktar ħajkun hemm kundizzjonijiet. Kundizzjonijiet li kif spjega l-Prim Ministru ftit li xejn hemm bażi legali għalihom, dan fid-dawl li t-Trattat tal-Unjoni Ewropea jipprovdi biss għall-Istati membri tiegħu. Illum qegħdin diskussjoni li hija tkun miftuħa u ħanidħlu moħħ miftuħ. Għalija l-ewwel wieħed anke qed nidħol hemmhekk biex nisma' l-argumenti nagħmel il-punti li għadni kif għamilt u nħares il-qudiem illi ikolli tweġibiet għal mistoqsijiet li għandi fl-aħħar mill-aħħar mbagħad nieħu d-deċiżjoni skont l-aħjar interess ta' Malta u skont x'nemmen li jaqbel l-Unjoni Ewropea stess. Il-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk sejjaħ dan is-summit wara li Theresa May talbet lill-Unjoni Ewropea permezz ta' ittra biex testendi il-perjodu tal-ħruġ. L-ittra tal-Prim Ministru Ingliż żiedet tajt illi jekk dan isir, il-Gvern Ingliż se jibqa' dej bit-tħejjiet tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'Mejju li ġej. Brexit kien mistenni jintemm fit-30 ta' Marzu li għadda. Iżda vot wara ieħor kontra l-abbozz mid-deputati Ingliżi wassal biex iż-żewġ partijiet ikunu friskju li Brexit iseħħ mingħajr ftehim. F'summit ftit tal-jiem ilu kien deċiż mill-mexxejja Ewropej li Brexit iseħħ sa 12 ta' April li ġej jekk l-abbozz ikun miċħud mill-ġdid mill-Parlament Ingliż. Id-deċiżjoni tal-mexxejja Ewropej mistennija titħabbar aktar tard l-4 filgħaxija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.